Nilqakom ġewwa dal-kumpless tal-Ġeżwiti ġewwa l-Belt Valletta fejn il-Fundazzjoni tal-Knisja tal-Ġeżwiti f'isem il-Gvern u f'isem l-Arċidjoċesi ta' Malta qed tieħu ħsieb ir-restawr u r-riġenerazzjoni ta' dan il-post storiku fil-qalba tal-Belt Kapitali tagħna. Min-naħa tal-Arċidjoċesi ta' Malta qed isir investiment kbir ukoll li qed nieħdu ħsieb ir-restawr ta' numru ta' artifatti li jżejnu dan il-post. Qegħdin f'dawn l-oratorji, dawna sa 3 snin qabel ma beda r-restawr kienu kważi kompletament minsija. Ħafna nies jiġu hawn u jgħiduli kemm hawn post sabiħ qasbis konna nafu li jeżistu. F'dawn it-3 snin irnexxielna mhux biss nirrestawraw dan il-post imma nqeduh lura fuq il-mappa kemm kulturali u anke għall-użu liturġiku ta' din il-belt. Prinċipalment naraw ir-restawr ta' żewġ xikli importanti ta' pitturi li jżejnu kemm l-Oratorju tal-Immakolata u anke l-Oratorju msejjaħ ta' l-Onorati li huma attribwiti wieħed lil Filippo Dinglu u Stefano Rardi u n-naħa tal-Onorati lil Stefano u l-Alessio Rardi. Dan sar b'investiment kapitali ta' aktar minn €250,000 permezz ta' fondi Ewropej affidati lill-Arċidjoċesi ta' Malta. Sar restawr ta' apostolat, sar restawr ta' vent-altar sabiħ skolpit fl-injam, sar restawr ukoll ta' numru ta' partijiet minn dawn l-oratorji ma kinux koperti anke minn fondi oħra bħal daw dekorazzjoni floreali li jżejnu dal-Oratorju tal-Immakolata li għamlu minnu flimkien mal-iskultura verament kif inħobb li sejjaħlu jien il-ġnien ta' Marija fil-Belt Valletta.